Bex'ek fl-isfond tisma' eku jidwi fil-bot l-ament ta' tfajla fl-irdum li għada tfittex sal-lum b'xuxita iswed twil u l-biż bajdani u fin li ta' kuljum f'dan il-ħin tiġri wara destin ma sebħ ma tider imkien. Din fajla bl-isbaħ ġmil minnu fi ħajta it-fit meta l-maħbub ma ridix skobtajx għal xiex ma kellix mijiet ta' snin għaddew wedi u ta' mitfaxxaw spiċċaw tul iż-żminijiet fantazma fid-dlamijiet ma sebħ issir duħan fi